L-isptar Mater Dei jinsab fi kriżi u jeħtieġ li jkunu introdotti immedjatament aktar miżuri restrittivi biex ikun ikkontrollat il-virus. Dan qalitu l-Union tal-Infermiera u l-Qiebel l-MUMN fejn qalet li l-miżuri preżenti tal-maskri fit-toroq kienet biss mossa politika bla ebda bażi xjentifika. Tantu hekk li din il-miżura ma kellha l-ebda effett li tnaqqas in-numru ta' infezzjonijiet. Il-Union qalet li s-sitwazzjoni f'pajjiżna qed tiddeterjora kuljum u li jkollok supretendent tas-saħħa pubblika li tikkonsla lin-nies billi tgħid li n-numru qatt irid ikomplu jitilgħu mingħajr ma tdaħħal aktar miżuri juri li l-professur Charmaine Gauci abdikat mid-dmir tagħha li tissalvagwardja s-saħħa pubblika. Is-sitwazzjoni fl-isptar Mater Dei hija waħda serja ħafna tkompli l-istqarrija. Il-virus mhuwiex l-unika problema li qed jiffaċċja l-isptar. L-influenza u l-kondizzjonijiet mediċi oħra wkoll qed ipoġġu pressjoni fuq is-sistema tas-saħħa. Mater Dei jinsab mimli u wasal iż-żmien li jkun ikkonsidrat li jitwaqfu operazzjonijiet li mhumiex urġenti. Dan qalet l-MUMN u għal prezz qoli li tħallas il-Malti talli tħallew miftuħa bars u postijiet oħra ta' divertiment. Hekk kif jitwaqfu dawn l-operazzjonijiet ikun hemm aktar sodod disponibbli għan numru kbir ta' każijiet li qed ikun hemm. Il-Union ikkundannat b'qawwa nuqqas ta' rispett mill-Gvern fil-konfront ta' infermiera u professjonisti oħra tas-saħħa li qed jagħmlu minn kollox biex jippruvaw ilaħqu mal-influss qawwi ta' pazjenti ta' kuljum. L-istqarrija qalet bil-mod kif qed jaġixxu huwa ċar li l-Gvern huwa aktar moħħu li jżomm kuntenti dawk fl-industrija tad-divertiment milli jimpurtah mill-ħaddiema tas-saħħa li jinsabu taħt pressjoni qawwija. Huma l-istess infermiera u professjonisti fil-qasam tas-saħħa li qed iħallsu prezz qoli talli tħallew jiżdiedu daqstant il-każijiet tal-COVID fl-aħħar ġimgħat u l-fatt li turisti minn pajjiżi f'riskju għoli bħar-Renju Unit ħallew jidħlu f'pajjiżna juri li l-Gvern jinsab brasu fir-ramel dwar il-konsegwenzi li se jħabbtu wiċċhom magħhom il-Maltin fil-jiem li ġejjin. Il-Union tkellmet dwar in-numru kbir ta' infermiera li jinsabu bis-sick leave jew fi kwarantina, sitwazzjoni li tkompli iżżid fil-pressjoni fuq il-ħaddiema. L-infermiera tagħna qalet l-MUMN jinsabu eżwasti u f'xifer kollass. Il-Gvern falla drastikament billi jara li Mater Dei ma jkunx mifquh bil-pazjenti meta ħalla l-bars miftuħa u ma daħħalx restrizzjonijiet bħalma għamlu il-kumplament tal-pajjiżi Ewropej. Il-Union għamlet appell imqanqal lill-pubbliku biex jevitaw postijiet fejn hemm folol u fil-magħluq biex jieħdu l-miżuri neċessarji biex jipproteġu s-saħħa tagħhom filwaqt li appellat lit-tmexxija tal-isptar biex twaqqaf operazzjonijiet li mhumiex urġenti. Fl-aħħar net l-MUMN fakret lil pubbliku li n-numri ma jinżlux beħidhom jew bil-miżuri li għandna fil-preżent u appellat lill-Gvern biex mod immedjat jirrevedi l-miżuri fl-interess tas-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi.